Huma ħafna l-volontira li jaħdmu fis-skiet b'Risq il-Malti, speċjalment fil-kuntest ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi. L-Għaqda tal-Għalliema tal-Malti hija waħda minn dawn l-organizzazzjonijiet li qed jaħdmu sabiex iġibu l quddiem il-qagħda tal-lingwa tagħna. Dokument iffirmat li jmur lura għal 1977 jindika li f'dak iż-żmien diġà kienet teżisti l-Għaqda u kellha anke l-istatut tagħha. Aktar il quddiem imbagħad f'waħda mill-laqgħat li kellu l-Kumitat tal-Għaqda tal-Malti Università ta' dak iż-żmien kien isemma l-ħsieb li jkun aħjar li titwaqqaf għaqda bil-għan li tgħin l-għalliema tal-Malti u twaqqfet uffiċjalment f'Ottubru tal-1999. Kienet għaqda attiva ħafna, kienu jiġu organizzati ħafna attivitajiet, anki semmiet kemm il-darba fil-gazzetti ta' dak iż-żmien. Imbagħad kien hemm perjodu fejn l-għaqda ma baqgħetx daqshekk attiva u 3 snin ilu reġgħet ġiet attiva f'Ottubru, ġifieri Ottubru tal-2019. Il-Kumitat u l-membri qed jaħdmu biex kemm jista' jkun l-għaqda ma' żmien terġa' tqum fuq saqajja. L-għanijiet tal-Għaqda tal-Għalliema huma li tgħaqqad l-għalliema tal-Malti, tħeġġiġhom jikkolaboraw u toffri wkoll pjattaforma għall-iżvilupp tal-professjoni tagħhom. Torganizzaw ukoll attivitajiet u korsijiet rilevanti li jistgħu jkunu wkoll akkreditati, toħloq materjal u riżorsi edukattivi kemm lil studenti kif ukoll lil edukaturi f'livelli u setturi differenti, tħares u tistħarreġ il-Għaqda tal-Malti u t-tagħlim tiegħu u imbagħad tressaq il-femiet tagħha lill-awtoritajiet rilevanti u taħdem ukoll ma' qdiet u entitajiet oħra kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. L-għalliema tal-Malti tajjeb li jikkollaboraw flimkien l-ewwel u qabel kollox għax is-suġġett tal-Malti huwa uniku għal pajjiżna u għalhekk diffiċli jissib riżorsi online mhux bħal meta wieħed ħajfittex riżorsi għal xi suġġetti oħrajn. Tajjeb ukoll li l-għalliema jaħdmu flimkien biex bekk ix-xogħol jinqasam u wieħed ikun jista' jiffoka fuq aspett partikolari. Fl-aħħar nett tajjeb li nikkolaboraw flimkien bħala għalliema biex inkunu ċerti li l-livell tar-riżorsi huwa wieħed professjonali maħdum minn nies li għandhom l-istess għanijiet. L-Għaqda taħdem fuq riżorsi li jistgħu jingħataw lill-għalliema biex jużaw fil-klassi, kemm dawk tal-primarja u anki dawk f'livell medju u anki sekondarju. Taħdem ukoll fuq materjal marbut mal-miliet u anki perjodi u festi oħra matul is-sena illi nkunu nistgħu nagħmlu attivitajiet differenti fil-klassi u apparti minn hekk bl-għajnuna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u bl-appoġġ finanzjarju tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali Arti u l-Gvern Lokali, l-Għaqda għandha wkoll paġna tagħha fir-rivista S-Satar. Ma' kull ħarġa l-Għaqda tieħu ħsieb li tħejji nota qasira flimkien ma' xi taħriġ jew xi logħba żgħira dwar xi suġġett partikolari fil-Malti li jkun ovvjament immirat għall-udjenza tar-rivista. Matul is-sena skolastika li għaddiet, l-Għaqda tal-Għalliema ħadmet fuq sensiela ta' taħdidiet online bl-għajnuna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u anke bl-appoġġ tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. F'dawn it-taħdidiet ħadu sehem diversi professjonisti differenti li setgħu jitkellmu dwar diffikultajiet differenti li l-għalliema jiltaqgħu magħhom waqt il-lezzjonijiet. Dawn it-taħdidiet intlaqgħu tajjeb ħafna tant li qed jerġgħu jsiru matul din is-sena skolastika. Barra minn hekk, f'Novembru li għadda, l-Għaqda ħadmet ukoll fuq seminar li kien jitratta il-proċess tal-kitba fejn l-għalliema tal-Malti setgħu jaqsmu ma' xulxin id-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom fil-klassi meta wieħed jiġi għal-lezzjoni tal-kitba u anke jara aħjar kif jista' jimmarka u jagħti marka iktar oġġettiva lill-kitbiet tal-istudenti. Ma' l-Għaqda jistgħu jissieħbu dawk l-għalliema gradwati fil-Malti jew fit-tagħlim tiegħu, anki dawk l-għalliema li juru prova illi qed jgħallmu jew li kienu jgħallmu il-Malti, għalliema li llum il-ġurnata huma irtirati
għallima tal-primarja u anki Learning Support Educators. Dawk li jixtiequ jissieħbu u huma eligibbli biex jagħmlu dan, jistgħu jsibu l-applikazzjoni fuq il-paġna ta' Facebook tal-għaqda, tintela online, imbagħad jistennew xi ħadd mill-membri tal-kumitat biex ikellmu lura biex tiġi pproċessata l-applikazzjoni tiegħu. L-għaqda tal-għalliema tal-Malti qiegħda tħares biex il-qudiem tkompli tikkolabora ma' entitajiet differenti fil-qasam tal-lingwa tal-Malti u anke tipprovdi iktar riżorsi diġitali lill-membri tagħha biex bekk inkomplu naħdmu flimkien biex inġeddu l-lingwa Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.